Rudolf, ġiri nidħol ġo kamra u nħoss nisni qed naqta' nifsi. Dik xi tkun ir-raġuni jkun hemm xi ħaġa fl-arja? Li jista' jkun qiegħed jiġri u fil-fatt jiġri kemm il darba, hija li tkun jew dħalt f'ambjent li diġà fih dak ħafna carbon dioxide, CO2. Jew tkun qatt ħafna f'ambjent li jkun ħafna drabi għax magħluq fejn ikun żdied minħabba l-preżenza tiegħek u ta' oħrajn l-ammont ta' carbon dioxide fl-arja. Malli qabel ċert ammont, it-tendenza hija li dak li jkun ġieli mingħajr ma jirrealizza ma jibdix iħossu tajjeb ħafna. Okay. Kamra kemm suppost ikollha CO2 ġo fiha? Mela, il-gwida Ewropea tgħidlek li għandek dejjem iżżomm il-livell taħt dak li bl-Ingliż ngħidulu 800 parts per million. Jiġifieri huwa percentaġġ baxx ħafna ta' carbon dioxide fl-arja. X'nistgħu nagħmlu biex innaqsu il-carbon dioxide ġo din il-kamra partikolari? Mela, mingħajr ma nidħlu f'affarijiet vera super sofistikati mhux il-lant. L-eħfef ħaġa hija li tivventila bl-arja li għandek barra illi sakemm m'għandik xi sors ta' kontaminazzjoni, per eżempju qiegħed ma' Main Road, allura l-livell li kunna iżjed, se terġa' tniżlek lura għal bejn 420 u 500 parts per million.